Ħatfandi fl-istonku tiegħi dal-għodu. Ġalli sejtlek sandwich. Bawx għalik. Għala meġuqa. Dik is-sodda kisritni. Trix tiħu tiegħi. U fejt poġġija. Il-kamra tal-bniet l-unika kamra fejn nistgħu npoġġu sodda oħra. Il-kamra ta' Tony żgħira wis. U ftijaj. Insomma, ftijak ma toqgħodx lanqas. Jaqgħu qed tissuġġeri li biex imur lura li dar tiegħi. U le ma tarax, imma xorta jibqa' l-fatt li maħniex qegħdin tajjeb hawn. Aħna qegħdin kollha f'did-dar, u mbagħad id-dar tiegħek vojta. U int Jiena nħossni drajt hawnhekk issa. Toġobni din il-ħajja kollha storbju, mużika, ikel stramp, kwadri, pittura, ent, insomma. imma xorta maħniex qegħdin tajjeb hawn, pa. Martes. Jiena naħseb. L-għodwa tajba. Bonġu. Ara. Dak ta' nannu. Nannu ma jċeju vera. Tiċ liħor ukoll. Thank you, right. Int mhux suppost qiegħed l-università. Iwa, sejr issa fil-fatt, però profs ma jiflaħx, għalhekk nista' mmur ftit tartu. Ej, viva, mur. Ciao. Bonġu. Tejt, deċida li jfallix il-lecture? Ma nagħtihx tortaf. Illa li xandi 4 teħbibiet tiegħi anzjani bdew kors universitarju tajċ kemm igajgru għax jgħidu li hemm 4 lecturers tajċ kemm huma antipatiċi. Taf x'naf li dik is-sodda kisritni. Naħseb li mill-lejla nibdew noqgħod fuq is-sufan. Ara l-aħjar li nagħmlu hu li jien immur lura lejn id-dar u bekk tkun tista' torqod fil-kamra tiegħi. Issa hekk jew hekk irriefnu li kelli għaddieli jien, ha? Pa, kemm int giddib. Rispett, binti, rispett. Naċċertak li jekk terġa' tmur lura d-dar tiegħek minn għada stess jerġa' bdek riefnu ieħor mhux rief. Tafu sew l-missiera kent Martes. Kemm ma kienx tafek il-mama. Stramba din il-biċċa tas-sew. Jien waħdi hemmhekk fid-dar meta hawnhekk hawn tant bżonni. Aw inti hawnhekk tagħmilha ta' om? Bla ma inti om. Stramba l-familja tagħna. Stramba imma ħelwa. Allura ddeċidejt qed titlaq. Taqra li moħħi int pa. Le. Qed nipprova ngħinek issib skuża biex tkun tista' titlaq bħal ngħidu aħna juġak darek, is-sodda mhix komda, biex tkun tista' tmur toqgħod fid-dar tiegħi. Tiegħek insomma. Tagħna insomma. Imma dan mhux karit ġejjed għalik toqgħod tiġi fil-għodu u tmur lura lejn id-dar fil-għaxija. Le lanqas xejn. Inti donnu titkeċċeha. Le lanqas xejn. Tirrepetix pa. Le lanqas xejn. Jien għalija xorta isu skarit ġejjed, ġejja u sejra fil-għodu fil-għaxija tkun isa Ftura. John, kif naqbad ngħidlek? Il-papa. Il-papa għanduna x'kellek f'moħħok u ħa deċiżjoni għalija għalik. U rejt xewqa qabel ma l-ħadd ftaħt ħalqi kien ġa spjega kollox hu. Din hija sitwazzjoni imbarazzanti u ma nixtieqx noqogħdu niddiskutuha. Kollha sewħi. Ngħidu biss li se jsir hekk. Kollha sew? Kollox sew. Nan! Għaw sabiħa mela wasalt. Nan! Itqajt maħan. Tassew. Għalli, nannuħ jafer. Lejli. Jismu Polxi Berras. Polxi Berras. Eċċebej. Ija. Għajt li l-ħank biex iżalli li għanna n-nuħta. Fejbin ġej camping mar. Ejma, proset. Tali, nimur camping ma sabi. U ma Fabian, naħseb il-irtir sejrin xi tajt. Ejja, dat se jkun hemm Peter Borġ Kalleja u Dori ma tafdanix ma dawk. Ġifieri se tkunu ħaltin. Iva, ma kollha mill-Junior College ta' U kemm se ddumu? 3 tim.
Viktoria, tal-bittija qegħdin ifakruni fil-Bosnija. Kulħadd jipprova jaħtaf kemm jiflaħ, imbagħad niddiskutu wara. F'xi dwejja għajdlu nan. Viktoria m'hemmx għalfejn toqgħod tagħmel il-geddun. Tfal ta' 5 snin jagħmlu U l-geddun. għax inti li ta' 5 snin titrattani. Pa, jina ħirġa. L-estajtilkom l-ikel ma toħxi kwart oħra nar. U iżidlu xmel, ħax diġa fiħu ta' finti minħabba l-pressjoni. Izma naħseb li aħjar tajt il-Viktoria li kelta fax jien flikel nifhem daqs kemm skarpan jifhem f'appell diċiter. Insomma, jina ħirġa u l-lejla nibqa sejra d-dar tijak kif temma. Lejla, bellu timillu. U tistennewni xal-ikel. Ukoll. Imma aħna konna ftemna li inti matul il-ġurnata kellek tkun hawn imbagħad mur torqod bil-lejl darbi. Xem ħażin, pa. Tejlix li sa tibda tagħmel bħal John u malfejn dan l-ħaġeb qed tiġibni isn qed nikser xi liġi. Pa. It-tifla żgħira tiegħek se titlaq mid-dar. Narakomada. Ciao. Ciao. Tajba wkoll li. Tajba wkoll nannu li. Pa, jien ħirġan ma' Stef. Seddu, Jista' jkun, u jgħallu mhux is-sibt. m'hemmx għalfejn taħtafni. Kull ma nixtieq nafu li meta tkun seddu barra iċċempilli u tinformani dak kollu. Tajjeb, Tony jsajdun kemm iritu, jien irid noqgħod inċempel. U ejja, sis, aħna riġil taf ta' mux bħalek. Mux tab xej tiġġenna fuq daka Brad Pitt jew xi Kristen Slater u vera. Għax huma jridu kunu biex jihtusib xi pupa bħalek. Pa, I'm leaving. Bam, leaving, ma tafx tajt il-ħirġa sister. Antifatiku. Marija tinsiex, kemm iċċempilli u tinformani li seddum dak kollox. Ma nkunx nista' papa ħadd misħabi ma jagħmelhom dal-affarijiet ejja u wara. Isma' minti se tagħmel bħal oħtokux, toqgħod tobbligani li għandi noqgħod niġi paċevil, eh? Mhux żgħażagħ biss ikun hemm. La skur, hekk jaqblilkom intom li niġi paċevil, issibuni hemmhekk le stand by għalikom biex ikolkom it-taxi les u x'tassew. Aj, ma mhux dejjem sibti minn wassanni u jekk ma nikrux xi taxi nċempilek ngħidlek nisa nikru flat. Ciao, ħirġa jien. Hello? Oh, Simon. Iva, ġej success, tinkwitax, alright? Ciao, ciao. U int fejn sejjer? Sejjer dar tiegħu studja. Tistudja llum is-sibt u ħallina. Għalax qed ngħidlek, isi li m'għaddhomx barra, fimt? Ġib daqsxejn rispett lil papa u l-mamma ta' Simon, fimt? Tinkwitax, pa, daw, palhom joħorġu jdumu barra aktar minn Marija. Ciao. Sejra l-camping. Antipatku. Ciao. Għadek bil-geddu? Mhux int. Isma' sewa, Viktoria. Naċċertak li meta tkun tal-età tiegħi, m'intix se tħalli t-tifla żgħira tiegħek tosfor, sewa qed ngħid tosfor għal 3 ijiem sħab. Għadkom għaddejjin bil-biċċa tal-camping? Jena naħseb li għandkom bżonn ta' medjatur ta' fux. Nan, palissa m'għandix abtiċċajt. Jena nepputija kollox nagħmel. Anzi jara, flok medjatur taf x'namlu, nagħmlu daqsxejn ta' qorti. Babla u dawn l-affarijiet toqgħodx tiċċajta. Jekk jogħġbok ġib rispett lil maġistrat inti taf. U titkellimx qabel ma tingħata l-permess. U jekk min tista' tiskot, sa nsejjaħ lil marixxall u jiskurtak il-barra. Signorina, x'inhi l-inġurja li saritlek kontri? Mela, onorevoli maġistra. X'għamel l-imputat? Il-dedi ma jirċħalli nimmur camping ma' sħabi. U xi wieġeb l-imputat għal din l-akkuża? Jien għandil wieġeb illi l-ħoss li għandi dritt ma nħallix li l-binti tmur f'postijiet fejn tista' tweġġa. Ma din il-qorti għandha informazzjoni illi kien hemm żmien illi intu wkoll kont tmur f'postijiet perikolużi. Tara, tara. Ara lan, maġistrat u mhux maġistrat, jiena din il-biċċa xogħol ma toġobli xejn li inti toqgħod tagħti jirriħ lill-binti, fimt? Ma ħna qlajta jien imħabba fik sa jkolli nirreżenja mill-maġistrat u inti kollok tagħmel kif jgħid l-imputat ħanini. Mhux fer. Mara biex nippruvaw naslu f'kompromess. Jiena għandi idea oħra illi nistgħu impoġġuha fil-prattika jekk intom tridu. Pa, dawn l-affarijiet aħjar ma tkomplix tiċċajta. Nisimgħu għadet. Jiena għadt li kieku tħalli lil Viktoria tmur matul il-ġurnata għall-camping u flaxija tiġi torqod id-dar. Aħjar ma mmur xejn mela bis-sabi qodiet u bija għax ġil papa għalija. Għax ma jaftaħix u miskina l-Viktoria tifla żgħira tal-papa. Mela allura taf sa nagħmelux, sa nagħlaq law nitfaku ħadd il-barra. Le. Grazzi ħafna nan, issar. Nan, jiena kont naħsbuk ħabib tiegħi. Ma jħassra jien l-qorti u l-qorti ma żomma ħadd. Post insomma, post.
Ma taf kif namlu wara, biex żgur naslu fil-kompromess li għattilkom. Inti li sħabek għajdulhom li ma tantx tiflaħ, ma tistax torqod għas-sirda. Le, l-idea toġobni, għal-kem il-forma ta' esekuzzjoni permezz tal-gideb ma taġobni xejn. Għaj, ma dak duvvenjali. Allora, jien irrid noqtel inkollu nisol ta' parsi ma niflaħx. U leħanini, inti jisol ftit fil-ħodu, un bat insija s-sola matul il-ġurnata, u meta jibda jidla marġaq bat jisol, taf, u għajt li ma tiflax. Memx tamel, noqot niġi fil-ħodu, nwaslek u nerġa' niġi għalik fil-għaxija, tajjeb? Ftemna? Mela l-kawza spiċċat u sana laqlawna. Grazzi tal-għajnuna nan. Darba ħalli ninkun l-avukat difensur tiegħi nnifsi. Ara jien issa sejra sanċerna ġabet logħba ġdida vera fiha bazz. Victoria, għatlik kemm il-darba dal-kwalità ta' diskors ma nieħux pjaċir biħawġew. U inti fi żmienek ma kellkomx kliem ieħor bħal arar wajer qalu li. Fi żmieni qatt ma użaj klim tal-ħamallin qed tifhem. Għax aħna bil-ħaq politi u. Ħara jiena ħirġa, ċaw. Allura, x'jidillek sur maġistrat? Isma, inti Martes u il-mama li qatt ma ddejtuni ġuri. Oh, min jaf kemm il-darba u dejjem sibni ħati. Ukoll. ħati ta' ċuċati. Ta' imma wkoll din. Ħati ta' ċuċati. Ir-remata tlaqtieli wkoll. Tara, inti xtara. Għandi għalfejn inkwiet imma jien jew m'għandix. Kieku xi ħadd minnhom jindenja ruħu jobdi waħda milli ngħid jien u jċempel ħadd. Ħanċempel in-nies ixwier. Iva stenna ftit. Viktoria mhix tifla żgħira. Dik ħarġet u ltaqat ma' xi ħank. Komplini pata, komplini intu koll. U issa ma tafx kif inhu ma jħassar fejn qed tinkwita ruħek sa tispiċċa battak f'qalbek għajt inti. Ma tafx kif inhu ma żgħażagħ da żmien joħorġu f'nofs il-lejl. Għamil li pjaċiru muror, u ħallin inkompli jien, ħammur Ma inċempel. ma tistax taħseb seta ġarajt. Dik kienet anċerin u mbagħad iddeċidew illi joħorġu iltaqgħu ma tal-klikka u nsew jaraw x'ħenu. Jekk iċċempel lil Mrs. Xwireb tajt li inti ma tafdajx lit-tifla u lil Viktorja timbarazza. Isu qatt ma kellek tfal int u ma tinkwetax. U mela ma kontx ninkwieta, imma ma kontx norikom, kont nżomm kalmi mħabba il-mama, bħalma qed nagħmel issa. Mela tinkweta, jgħadu koll int. Mela nsejt meta kontu ħriġtu intu Luċija u domtu ma ġejtu lura, d-darx kienet għamlet il-mama. Jien mhux għalhekk ninkweta. Mela x'kontu għamiltu dakinhar? Ara, Viktoria tajt li trid, jiena ħanċempel ix-xwierebs. Hello? Hello, Mrs. Xwiereb? Skużani li qed niskomodak dal-ħin. Il-papa ta' Viktoria jien, nista' nkellem ftit jekk jogħġbok. Kif? Telqed? Le, ma ġara xejn. Kollox sew. Skużani mill-ġdid. Good night. Illa sija li telqed minn għand Mrs. Xwiereb Viktoria. Għandi għalfejn inkwieta, jien jew m'għandix. Xej, dik iż-żgħira l-ar waħda fosthom, tagħmel li jiġi f'moħħha mill rispett lejn ħadd. Għal bżon marru għant Martes, ta' fek għetna bejnu bejnu ruħi. Dak kienu għaddejjem minn emmekka u għaddu jihdu kafe minn għanda. Biex ma ċempilni li xqabel, ħan ċemplu. Prova. U ek ġara, issa tara lan asħaq kem edin ninkwetaw ja ħasra. Kiku ċempilna mill-ewwel kiku ħlisni għadin il-bicċa. Issa tara kif ek ġara. Għal bżon edin jitħu jixxala u aħna nkwetati jaw. Kif miex qed wieġeb? Xejn. Kif biex qed wieġeb? Kif? Martes biex twieġeb. Miex twieġeb. Tajt feset għat marreddik. Tajba wkoll din. Il-papa qed jinkwitax it-tifla żgħira oħti Martes għadha ma daħlitx id-dar. Tajba wkoll din għannulin. Iva, il-papa ta' Tony jien. Nista' nkellmu ftit jekk jogħġbok. Kif? Le. Insomma, le u iva. U le ma ġara xejn, dak imbagħad jiġi. Toqgħodx tinkwieta. U skużani li qatt niskomodak taf. Good night. Tajba wkolli. Waħda Osfrod. U liħor Marja Rafil. Seta jinformani għallan qasimma. Ma li qatt kont isma' ningergerajt. Le. Imma kont inkun nafx intom taħawdu, Tassew, din ħaġa li dejjem skantatna kif dejjem kien jirnexxilek tkun taf x'aħna ħawdu bejnietna. Issa qed nintebaħ. Aktar ma ngerger anqas jitkellmu miegħi.
Daqsekku, John, etnuħu gost li fimta waħdek. Issa mor fittex l-Viktoria u fl-istess ħin tuħu ftitarja. Mill-li jider sa nimtela bl-arja dal-weekend l-aktar bl-arja li qed jagħmel. Ma di kif miex qed twieġeb? Fejn se tmarret? Hello, Marija, x'ġara Marija? Le, nan, edha, għawdex. Għawdex. Hemm xinti tagħmel għawdex. Għax minn tajt ma sħabbi, ju. U da xistorbju għajt. Inta d-disko, nan. Fiex kien sa tiġu? Le, nan fil-vapur ta' stafel. Jaħasra jena nipprova naħbilkom u naqbeż għalikom mal-papa u intom dejjem taraw xa tivvintaw. Jena fil-spiri. Sa taħt ix-xalek kien ikolli permess immur. Man, nan. Kollos sew. Mur, kun imbirka. Kultant ikolli ngħid li John ikollu raġuni jinkwieta. U jena qed ninkwieta x'Martes tifla tiegħi għadha ma daħlitx id-dar. Oj, jiżisma' għax qed impaxpax waħdi. Fi ħasra. Ma tajt bil-ħsara. Hello, Martes. Martes iva l-papa. Xrit? Le, sempliciment. Għalfej ċempitlek biex hekk. Biex nara t-telefonu x'jaħdem. Iviva, l-lejl tajjeb. L-lejl tajjeb. Alleluja. Għanna wahda ġew issa. Tony, jismani. Tony, mis-serita qiegħed nitkellmek. Għajt, kiku taf kemm tinkwitawni meta ma tgħidu li x'fejn tkunu u kemm seddu. Issa jekk kien għala xi inċident, jien kif se naħdem, kif se nkun naf. Imma pa, kemm int melodrammatiku ja ħasra, qed ngħidlek jien ara, missek mor taħdem il-films, għax għaqta kemm kont bikki nies ja ħasra. Tassewx, għax ma kontx naf li int il-lejla mor tara film sinjur. Ara, tfaċċa xi ħadd fl-aħħar. Le, mhix Viktoria, taf, wara x'ħenu. Ma tinkwitax ruħek, taf. Illa li xċempit li l-ispettur Grek u assigurani li ma kien hemm l-ebda inċident. Din inkredibbli nan, intu kol issa, qatt tiċċempel il-pulizija xoħti għadha ma ġiex id-dar, come on. Ma biex inserraħ ras il-papa il-Viktoria ma ġrala xejn. U dik tiġri qiegħda għalfejn taġba. Dik iltaqat ma' xagħtu insit il-ħin u lil kulħadd. Qed tisma' x'diskors. U da biex ninkwitak tal tassew. Int ma tinkwitax. Għandu jkun jien biss ninkwita f'din id-dar. Towna ħareġ iġbaħlili jux. Dik it-tifla ma nistax naf. Ma dik it-tifla ħlif fil-ħwejjeġ jisom tal-sħaħar, fil-berbiq tal-flus u fit-tisir stramp ma taħsibx. Mhux aħjar tofhom hekk milli f'affarijiet oħra u ifhimni, anzi qed ngħidlek jien, Viktoria qatt ma tagħmilha mal-klikkata Bettini għax daw kollek. Imma kif ma tistħux? Qed titkellem dwar sħabek li għandhom problema u qiegħed tiżżufjetta bihom. Kif ma tistħux? Iva, veru, għandek raġun, skużawni, tila noqgħod tal. Ara ma tmur torqod xejn. Oħtok għadha ma daħletx. Ara waslet Viktoria. Viktoria, inti l-veru. Wasalt fl-aħħar. Pappa, tkom imqajmin. Taf kemm inna nfittxuk? Mirna ħoġġat ma xellin jien. Ġilat f'dil kesħa. U l-lum, u f'dal-ħin, bħalissa kulħadd magħluq. Ara, jiena tilla norqota xejjiet. Le, ma tmur torqod xejn, nissa jkollok toqgħotaw magħna nistennew il-prinċipessa l-oħra. Marija ċemplet, taf. ċemplet. Iva. Jaqgħu xi aħbar ħażin oħra. Le, għax xej. Ma marret għawdex. Għawdex. Ivi ma dal-waqt kun hawn, fit-tlieta tkun hawn, jekk jaħdem il-vapur. Ara, għatlek int toqgħod fejn int. U int ma tela xejn allura. Viktoria poġġiem, u int ħalqek isek il-baħnan. Viktoria, taf li aħna tal-pulizija nfurmajna għajt. U għed bis-serjetà? Iva, ċempel in-nannu.
U għajan veru x'mistija. L-ispettur Grek ċempiltlu biex noqgħod nitkellem ftit miegħu jieħu pjaċir meta jkun duty billi joqogħdu jċemplu l-ħbieb. U kif konna qegħdin nitkellmu staqsejtu jekk irrapportaw xi inċident. U qalli li le, dak kollu. Għannaqra miskon ċempiltu d-depo tal-Furjana jħamlu roadblock biex jisibuni. Imma xwit ċandek għajt. Iva, deċċa tidni namen, nidħol sor tal-klawsura? Kieku nidħol miegħek hi u nsir il-kappellan. Enta għalaq ħalqek, xbajt tgħid ħmerijiet int, għalaq ħalqek. Għara x'qed ngħidulkom it-tejli intom. Marriċ nagħmilha ta' dittatur. Imma minn għada xejn kolli ndaħħal liġijiet ġodda f'din id-dar, minn għada tridu tqumu kollha kemm intom biex flimkien immorru għal qudies ta' tminja, għada filgħodu, fis-seba' tridu tkunu mqajmin, ħalli mmorru flimkien il-quddiesa. Pa, int biserjetà tajt l-unika ġurnata fejn nista' nqum ftit tard. Illum intqom fis-sija u nofs ta' wara nofsinhar jekk ma tafx. X'tagħmelu? Ninaqaq fil-kamra ma naħarġ minn hemm, tkun prattika tajba s-sor tal-klawsura. Jekk tagħmelek ma tkunx tista' tikol ġelati. U jien naqleb reliġjon u nsir Musulman, ħalli kun nisa ċerba nisa mhux waħda. Lek għalaq ħalqek ma rridx banalitajiet isja. U issa dabru raskom it-tejli intom u iġru l-fuq il-lejl it-tajjeb. U grazzi ħafna tal-inkwitajtuni. John, jiena wkoll irrid inqum għal ta' 8 filgħodu. Int murant box laxjate. Insa tibqa' mqajjem? Taħseb li se norqod qabel tidħol Marija. Le, ma naħsibx. Lanqas jien. Mhux ma ta' tlieta kellhom jiġu. Mela x'ħenu? L-4:15. Dal-waqt jisbaħ. Forsi l-vapur it-tardja, il-Maltem barra smajtu bħali. Jew nkella aktar ngħid li kienu qed jieħdu pjaċir u nsew lilna u l-kulħadd. Isma' jekk se nibqgħu hawnhekk se nagħmel ftit kafejn. Jien ngħid għalija li bqa' żlur, nkak naf x'naf. Marija l-kbira, nistenna minna li tkun ftit iktar responsabbli mill-oħrajn. X'nagħmellek, te jew kafe? Kafe ħanibqa' mqajjem. Isma', inti bis-serjetà beħsibek tagħmilha li tqajjimhom filgħodu għal qudies ta' 8. Inta żgur li bis-serjetà. Anke jekk naf li norqod il-knisja jien stess, irridhom jifhmu darba l dejjem xi tfisser li tobdi ir-regolamenti. Ma taħseb li se jqumulek fis-7 biex imorru għal ta' 8. Ikollhom, anke jekk naqlibhom mis-sodda jien stess. Talbek ta' barra. Mela x'kam għajmin? Naħseb li aħjar immorru norridu għax filgħodu rridu nqumu l-qudies ta' 8. X'inhi? Għada filgħodu kulħadd tal-qudiesa ta' 8. U bis-serjetà qed ngħidlek. Il-lejl it-tajjeb. Inkwetajtna. U għajma nkwetajtu ma kontux tafu fej qiegħda sa ċempilt. Imma kien imissek ċempilt lilu. Imnalla li kdibt għalik jiena, għax kieku aktar kien jinkorla. Sfidajtu. Ġi kollox ħażin illum. Int, Victoria, Tony. Jekk sa nibqgħu sejrin hekk, sa nispiċċaw ħażin. Naħseb insana mex waħda qablu jekk jibqa' sejjer jekku. Isu Saddam Hussein. Ara, imxi ħalli morru nordu isa. Il-għalix fil-ħodu rridu nqumu għal qudies ta' 8, eh? Jien ta' nofsinhar sejra mhux se nqum 3 sigħat oħra. Ja ħasra Marija, obdiħ, għal darba, għalija, fimt? Fuq kollox din daru. U jagħmilhom ir-regoli, tista' tawwilhom xi ftit, imma mhux tkissirhom, int frak għamilthom.
So mux aħjar smajna tal-10, xkulħat kien riqet. Laqas fimt kelma mill-Alfa Mike. Għandi nas. Jina u il-papa mux bħalkom bħajna mqajmin dal-lejl. Għajdilom, mbagħad ta' parsi jippretendu li huma moderni u żgħażagħ dawn. U jina rrit noħroġ illum għandi l-kant. Tom, ektila fuq nizzil it-treksu, ta' Jiena ċanċer zela- mal-art noqdu fuq it-tapit. Jena tela norqod tistennawni xallikel. Daħlu lillum il-ħadd. U Iva, jekk ma nivvintaw xi ħaġa dejjem l-aktar ġurnata li ddejjaqni pa. Istenna ftit. Jina għandi avvix namel. Issa xinqala nan. If u fejn intom u simawni. Il-konvent ħareġ dill-ordni. Il-pirjol irrit li kulħadd joqgħod jiekol imdawwar madwar il-mejda f'nofsinhar. Il-pirjol li jemmen illi l-ħadd hija ġurnata u okkażjoni fejn tinġabar il-familja kollha u għalhekk kulħadd għandu jkun preżenti. Ma wara li norqod nan. Let's do, Bruder. Jien rajt l-ordni biss. Dana kollu jiena nemmen illi il-ħadd hija ġurnata fejn jekk induru madwar il-mejda u npoġġu ras ma' ras, inkunu nistgħu niddiskutu l-problemi li laqtuna tal-aħħar. Mod ċivili. Jiena ħaġa għada bisset naraddu marasi. Sodda, sodda u sodda. U jina l-xerin tistennini, tistennini, tistennini. U jien rehearsal. Għanna l-kant illum nan. Fi ħasra l-ħadd hija l-unika ġurnata li nistgħu nkunu flimkien il-kol kemm aħna u jkun hawn innannu jdaħħaqkom ukoll. U wara nan. U fuq kollox fil-għaxija mux flimkien ikunu s-sanan. U nan, fuq kollox il-sujġetti mux dejjem l-istess. Bil-baba jaqra l-gazzetti. U għarnof senarju nasa. U għanna laqas nistaw naraw television għax niddisturbaw. U da mux biex fuq kollox kunaw xatlin fil-ħasil tal-platti. Ara issa biżejjed. Din rivoluzzjoni. 2 f'jumejn u jien minix beħsib li nittollerom aktar, qegħdin tifmuni. Imma pa. Taħħa. Marrid il-ħadd minnkom jitkellem qabel nispiċċa dak li għandi xi ngħid jien. Ma wara li norqod. Għatlek Marija laqħalqek u tiċċaqlaqx minn fejn. Issa laqas nitkellmu ma' Le ma tistax. L-ewwel nitkellem jien, dittatorjat, mhux hekk tridu dittatorjat. Mela. U dawn huma l-liġijiet, eżis sammutijiet. Qegħdin tifmu liġijiet ġodda. Sa issa tistgħu tagħmlu li tridu. Biss f'nofsinhar kollha kemm intom tridu tinżlu għaw wisfel għall-ikla flimkien qegħdin tifmuni. U għandkom x'għandkom ma jinteressanix. Għatlek int poġġi bil-qedem u tiċċaqlax qabel ngħidlek jien. Sal-bieraħ nittollerajt kollox. Imma llum, millum il-qoddim minix beħsib li nittollera aktar anarkiji f'din id-dar. Qegħdin tifmuni. U issa tistgħu tmorru. Mela għadkom għaw, x'qed tagħmlu? Mela mmutajtu? Marru. John, hawn għandek l-inkwiet tafx. Jien m'għandi xejn. Mela x'kitbu? Sa nagħmlu preċiż kif għattilna int. Maħniex sa nitkellmu u maħniex sa niċċaqalqu qabel ma tgħidilna int. Anzi fi-żgur illi sa ngħixu ħajjitna ta' 3 żgħażagħ moderni li Il-komplament ma nistax narfu. Tini dik il-karta. Le, ħajja taf. Le, m'għandek. Ejja, ġiba law, pa. Iftaħħa, għattaħħiex. Tlet tfal moderni ma jistax jittolleraw li jkunu mjassra minn bniedem li għandu kważi 50 sena u li għalih kull sena tfisser sentejn, jiġifieri għandu mentalità ta' kważi 100. Tajba, jiġifieri hekk jaħsbu fuqi.
Tajb wis. Mela ismawni sewa se ngħidil. John, bżomm il-kalma. Pa, inti tista' toqgħod kemm trid hawnhekk, imma il-kap ta' din il-familja huwa jien. John, tagħmilx affarijiet illi wara jiddispjaċik li tkun għamiltu. Le, ma jien se nagħmel xejn speċjali, se nagħmel ħaġa waħda biss. Se nagħti l-libertà assoluta lill-uliedi. Biss sarax qed ngħidilkom. Ara xi ħadd minnkom ma jiġix jitlobni xi parir fuq xi ħaġa, jew jiġi bżonni għal xi flus jew għal xi ħaġa oħra. Għaliex missier li għandu kważi sena mistoqjat f'iħ ta' sodda, jbagħti bil-qostuħ ta' nifs, jew inkella bluġiħ ta' xatika. U ngħidilkom ħaġa oħra. Jekk il-bambin jogħġbu jislifni l-omor, nitolbu biss li qatt ma niġi bżonkom la waħda, la l-oħra u lanqas liħor. Qegħdin tifhmuni? U issa biċċajtu bis-serjetà, isimgħuni sew. Ara xi ħadd minnkom ma jfettillux illum jersaqlawna l-ikel, għax illum se nagħmel bħalkom. Se nitla' l fuq, nagħlaq ħalqi u ma nitkellimx. Tajba din ukoll. Titħu għax tellajtu għom. Tara nan, kollox ġara kif sibtieni bani għavek. Nan, jiena ħirġa. Tom, veru ħada bi kbira l-komment li għatlu inti, ma kellek xi tridu. Il-ħmarija jien li ma nafx jekk kienx qiegħed jitkellem biċ-ċajt jew bis-serjetà. Għanna, tinkwetax. Issa ħiret jiena, u jekk niġi tard, mbagħad saħħani. Le, taftom nara ma U nan il-poder. Għandik mill Nan, jiena niġi għax issatej. Isbitum Nan jiena fil bis-serjetà. noqgħod jekk ma nqumx tqajjimni. Kif, allura inti m'intix nitla biex tikol magħna ħallini. Ħallini jien irid noħroġ fil-ħamsa rid noħroġ. Ejjew la. Tajba din. Tajba tassew. Tajt kiku meta Marta u John kienu għadhom żgħar u kienu jagħmlu li hekk. Jien x'kont nagħmel? Jien, pap, Wasalt Martes, għamil sew li ġejta xi kolli ma minna kelma. illum ma kont se nissi xi ħaġa komplikata. U għamil inti bżax hekk jew hekk it-tfal mhumiex ġejjin jiklu għaw illum. Aħjar, inqas xogħol. Ħad gost il-bira. Iva, int għajt Marita morri neħdu kafe. Spiċċajna klikka ngħidu f'kemm li ngħidlek saru l-10. Sew. Naturalment stajiltek għal dak l-asfur illi tiftaħlu l-gabjetta u jitlaq jittajjar. Oh, ta' fin. Dejjem nitħaq daħqa ma tħabit għal-kor. Insomma, l-għawala ħad pjaċir, mux hekk? Pa, jien kont se nagħmel xi daqsxejn salsa, int ma jimpurtax jekk tiklu ħaġin illum. Għarfe għedha tapologizza, jtina mux dejjem laħejjajt int kilt. Naf, imma għandi nintaqa' Marita. U sal-morru niklu xi ħaġa barra. U mbagħad wara nintaqa' mal-klikka tal-kor, għattaw il-komplement tal-ġurnata nilagħbu r-rami. Kif mela inti m'intix se toqgħod tikol magħna illu? Le, għaliex? Forsi jum wieħed minn fost seba' ux. Insomma, xej. Ma nqala xi ħaġa? Le, xej tridu jinqala min jisimgħaj. Ħana ti daqqatajn il-ġurnali. Allura, m'intix beħsibek tiġi għaw il-lejla biex noqogħdu naraw il-programm ta' Pippo Bawdo fl-imkien bħas-soltu. Kont se nibqa' sejra dritt id-dari. Ejwa, sawa tagħmel sawa. M'hemmx li nitlaq ftit tal-kwiet. Xed? M'hemmx li nitlaq ftit tal-kwiet. Edeja tajba. Xed? Edeja tajba. Nitlaq ftit tal-kwiet. Id-disappuntawni. Imma d-dar tinħass vojta minn ajrom. Kulħadd qed jabbanduna għandek tgħid, anke Martes. Forsi Martes l-aktar waħda li għandha għalfejn. Kulħadd irid jitlaq minn din id-dar u minn din id-dinja. Ħadd daqsi u daqshekk ma jafx jiġifieri. Forsi għalhekk insibuha bitqila li nħalluhom jħarbulna minn taħt idejna. Kultant, sinċerament, taf, naħseb li nipproteġihom xi ftit iżejjed jien. M'għandix dubju. Imma ma nagħtikx tort, John. Trid tiftakar li Pa, toqgħodx tarġa' tibda, tfakkarni. dar vojta
Nisma' l-passi tiegħi jirbumbjaw minn kamra l-oħra. Waħdi. U issa ġejt abbejt lilek. Bħalma kienet tgħidlek il-mama, l-ewwel jieħdu l-ħalib, bad jitilquli. Biex tiġbaħa wisli l-mama. Dik ukoll qatt ma seta' temmen li t-tfal xi darba jew oħra sa jikbru u sa jtiru bħalma jagħmlu l-asafar. Iżda Martes indunat u għalhekk tifla bħal dik baqgħet qatt ma sewġet. Ejjed tinnota kemm qiegħda tkun il-barra mid-dar dal-aħħar. Iva. Tal-anqas qabel kienet tkun aktar spiss hawnhekk biex nieklu flimkien. Jekk ma nimxux ma' żminijiet. Żminijiet ikaxkruna. Int ħireġ? Iva ħireġ. Ħireġ. Int ukoll. U ħireġ. Ħireġ, nista' noħroġ. Ej, viva, tista' bħalek fejsej. Sammur niltaqgħu ma' Peter u ma' Mark. Naħdu teħu pasta u nilagħbu ftit karti. Nista' noħroġ tifel. Mela ma tistax nannu lin. Iva ilu ftit li ħareġ u qal li kellu jiltaqa' magħkom. Iva, jien hekk immaġinajt għax naf li intom is-soltu dejjem tkunu miegħu. Mu għallek li kellu jiġi ta' miħaj. Iva, hekk qal u anke jien hekk immaġinajt. Għax il-soltu qabel ma nintaqgħu dejjem kien iċempli qabel. Da żgur għalhekk qed nitħasseb jien. Forsi kellu ħabtit joqgħod daqsxejn waħdu, forsi mar sa s-silba. Jista' jkun imma issa sar ħafna ħin għalih is-soltu jkun ġa daħal. U għalih sar il-ħid, id-disa ta' filgħaxija għadhom ta' ġifieri għandek xalfejn toqgħod tinkwita. Iva, għandek raġun, ara ħalli naqta, skużani taf, selli ħafna tfal. Grazzi. Fejn nannu? Ma nafx. Soltu imuran ħadd minn sħabu jew joħroġ magħhom. ċempiltu ma sibtu għand ħadd minnhom. Sirt ist il-telefon operator hawnhekk kien kollu nċempel biex nara fejn kulħadd. Imma dak is-soltu ħarġ kmieni jerġa' jidħol kmieni. Għalhekk qiegħed ninkwieta jien illum donnu ħareġ u kellu xi ħaġa importanti fuq moħħu. U hija forsi ma kellux flas jerġa' jidħol fis-sitta bħalma mis-soltu u nisa jgħidlek. Imma s-soltu bħalissa jkun diġà qiegħed hawnhekk, qed tifhem. Min jaf marxanti tiegħu Martes. Ħalli nċempel lilha forsi qiegħed hemm. Imma kieku kien iċempelu. Komplejni jien taf lilek joqqos jara jien ukoll. Hello, Martes. Martes, il-papa hemm qiegħed. Le, ma resaqx law. Mela fejn xafek marda, ilu li telaqna mara nofsinhar. Għadu ma rajtux. Le ma reġiex lura. Provajt narekkux ma sħabu ma mhux qiegħed ma nebda wieħed minnhom. Forsi rrid joqgħod ftit tal-kwiet. Iva jekk qalli Mark. Stenna daqsxejn Martes. Pa, tajdix li rġajt tinkweta u din id-darba x'intelefon nannu? Tony, ħallini kwieta ruħ il-mama. Martes, smajta dik? Dik Serena ta' ambulanza? Preċiż, taħseb ħali jux. Ejja, John, toqgħodx taġġibha, biżejt il-ġimgħa l-oħra konna qisna qatt tamġienen. Ara, jekk jitfaċċa nċempillek mill-ewwel. Tajjeb, ħanajdek ħammur infittxu fil-bar fejn ikun is-soltu, tajjeb hekk jekk nsibu nċempillek. Kollu sew se naqta. Ejja mmorru nfittxuh, inti jimxi miegħi. Tlaqna. Tajjeb badin ukoll. It-tifel jinkwieta għax nissiru osfor. Ma tajt ġara l-nannu fej qiegħed. Tzin għaf 5 minuti ilu ċempilna, aħna kwitati. Taħseb li mhux inkutata bħalkom. Iva dak fejn se tamar. Id-dedi diġà tar il-frant kollu, tajt kemm fit-teġding li serkis St. Patrick's. U jekk taritu xi karozza jew għamel għalih xi ħadd.
ħanaqtati. Le, taqtax. Anzi, l-istu li s-sodda li tinfeta ħaxaw inuk li noqot newden wahdijaw. Anzi, tafx namel. Inħalli nota biex jekk jasalaw innannu jċemplinna mal-ewel tajjeb. Bess ħana ħallu l-nota u nħorġu nfittxuħ, nintaqħu dejt la t-sġrit. ħanaqtati, bye, ciao. Ejja Vik, tlaqna, ħbibi għadhom barra dawk jgħinuna nfittxuh. Mar, tajt n-nannu ġerru xaħġa u jgħat taħġi bankina. U laqqasir naħseb. Ciao. Issa ta' s-soqjat ninkwieta, donna l-frant kollu, San Ġiljan, Kappara, San Ġwan, kollu xaħxejn. Iwa naf, għadna ma ċekkajniex l-isptar, forsi id-daħal li casualty. Dawn għamil li pjaċir, kabbarom xaħxejn. Ma forsi għandek raġun, aħjar inċempel il-casualty. Għara daċi dik il-nota xfija. Hello, il-casualty jek joġbok. Nota ta' Marija, qed tiġi wkoll issa. Hello, isma signorina, xtaqt nkun naf, għax għandi t-tifel, skużani, il-papa, il-raġel ta' 65 sena, u għadu ma ġiex lura d-dar, xtaqt narek għal-lista jkun daħal xaħat ta' dik l-età l-isptar. Kif? Lino Samut jismu. Issa t-ċekja, jiviva, nirringrazzjak. Sa jak dan għalla tħassu ħazin, da kif se jkun jista' jgħidulhom x'ismu? Ngħid jiena ma jkollux l-ID card fuqhom. Iva, għandek raġun laqqas moħħ biex naħseb ma baqali bħalissa. Għajli, signorina. Kif? Le? Ejja tajġin, ma daħal ħadd raġel ta' dik l-età. Nirringrazzjak. Iva, mela le da żgur, nerġa' nċempel aktar tard. Nirringrazzjak, signorina. Grazzi. Qalet li ma daħal l-ebda raġel ta' dik l-età fil-casualty. Ma nafx nabdu nagħmlu iktar bħalissa. Ġiba, sal xamel. Manna lebda jien. Mux għajja nifirma l-polizija. Ma l-polizija diġa waqajta ċaj darba u minix beħti minn nerġa naqqa ċaj darba oħra. Minix beħti minn ndaħħalhom jekk ma nkunux jitawrina il-possibilitajiet kollha qegħdin tifhmuni. Forsi inta ma xi. Taw, da mux li fiċċajta. Min jaf, forsi mar il-belt, jien naf. Ara qegħdin nintifu f'ħafna paroli vojt. Ejja npoġġu rasna flimkien u naħsbu f'xi post fejn is-soltu se tagħmar u d-darba insejnieh. Fi żmien kellu xi ħbieb il-ħamrum, forsi Marja Rom, John. Mela ħanajdilkom, ħadd minnkom ma ndenja ruħu jiċċekkja jekk ma xi gżirawx. Tom nisammu bħalissa ma nifilħek. Ma bab din it-tensjoni kollha aħjar niċċajta sta niġġennu issa. Taw nisammut aqtaħħa. Ara naqtaw. Ejja noħorġu fiċċu u din id-darba b'mod aktar organizzat. Il-koll flimkien. Ftemna, tlaqna, kulħadd barra. Ejja, ħafna. Parġajt għattijħor. Palissa mux drink għandi għabtit. Wasal, jien. Em xam. Dak għandu sakka ma jraxart. Hoġġa bil-qeda xejja ħaflar. Poġġi bil-qeda. Jirondi soħħoda morri. Ejja nisnu Vittoria. Nani, mela blajtom. Iva, pa. Inti l-kbira, ja. Pa. Intu koll. Mela kullħat telef rasu f'did-dar. Tajja, xaħtar tuġu rasu, pa. Mux tortijaw. Dak li ġlu minn ma jgħatax kas ta' ħattijħor. Fejqat tinkwieta. Imma nafx nuħsib tijaj nifsi, Mintix tara kħares lej. Ħalli ħded, minn tixtaraf li ma statijat. Tortijaw. Għal dak li għallu jena battu jisker. Responsabli jgħu dak li jgħu. Kollu tortijak da. Essa sena ħeljen. Min għallu biex umur jiexrob. U għara xqed nafżaħ, pa. U għara kollox fej konti. Taf qed ngħid għandna bżonn nitkellmu jiena wien, dak li għandna bżonn, qed tifhem. Għanna bżon nitkellmu jien. Ara, aħjar indabbarra xi lemm għax mid-dera xi ħeljen li ma tiskeru wkoll. Ħaħu l-kafe. Whisky, fidel. Whisky. Nallu l-lub jinsab
Happy! Ed Kolossew. Għalfej għedin tinkwetaw. Għax fettilli noħroċ, u mur nixrob, u nħu pjaċir, għal ma tamlu intom. Jina adult, u għallura nista' nagħmel dak kollu li rrid, u ma jimpurtanix minnkom kollha. Tafx qata tajtna nan. Ħadd qatel għaliex mort nixrob grok, jew tnejn, jaqgħu stennejt li se nitlob il-permess tagħkom biex imur nħu grok jew tnejn jiena. Jiena għandi l-età tiegħi u nista' nagħmel li rrid. Ma nan vera nkwetajtna ta' Inkwetajtu għaliex skirt u seta tajrit nixi karozza. U għax ħassejtkom ukoll urtati b'dak li għamilt jien. Xippurtani minnkom jien. Hawnhekk mhux kulħadd li jritu jagħmel, mhux kulħadd tar-rasu miexi f'din id-dar. Jiġifieri mhux vera kont fis-sakra. Tony, jiena naf inkun fis-sakra u naf inkun egoist ukoll. Ma minix ta' dak it-tip. Issa, marru ordu, il-għalix jekk hawn xi ħadd li jista' jibqa' rieqed sa x'kien iritu u għajem. Tistgħu tmorru issa. Good night, man. Good night. Laqwa li ġejt qawwi u sħiħ pa. Int kollu sew. Le. U int kif int? Kif tidni nkun? Għadni nferfer bil-qata li tajtni, nkwetajtni. Mux tab xej, Toni li l-ek ħarriċ jiġbaħ għal-palk. Ara, aħjar immur. Le, l-lum mutawna, issa sar il-ħin. U le ma l-ar nimxija, U issa waslek jien Martes. irrit ftit paċi. Paċi il-bot minna. Bot minna u imma viċin. Fiċin, imma il-bot. Biex tkun tista' taħrab, le? U le, mux naħrab. Id-dar tijak pa, meta trid ejjot. Ejja Martes, ejja li waslek. Ciao pa. Imma jħobbuni, għax inkweta. Trid ftit imbit Dal-imbit neġibtu int. Min għand Kevin, mill-bar tiegħu. Kevin. Aħna morna għand Kevin, għalina li ma konċem. Naf. Meta rawkom ġejjin dawn is-sinjal u jint ħalt niġrif tal-irġiel. Trid ftit imbit. Naħseb li nieħu naqra. Il-lejla nkwetajtni. Jiddispjaċini, mhux lilek rid ninkwietajiet. Iva, ma allura x'matlix kont beħsibek tagħmel. U għax kont naf li inti ma kellekx il-ħila li taħdem il-parti tajjeb. Rrid ninkwitak ftit ieħor. Grazzi pa. Tajli grazzila lix werwirtek. Le, tajt ma nirringrazzjakx. Biex naħseb li t-tfal intebħu li meta aħna l-kbar. Jien il-kbir, Inti l-kbir. Ma boħżajr. moħza zuħ. U hekk irid nibqa' John, b'moħħ żagħżugħ.